Matul il-podcast isma' din il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela wera d-differenza ċara li teżisti bejn il-proposti fuq il-liġi ta' suċċessjoni imresqa mill-Partit Laburista u dawk li ħarġu bihom il-Partit Nazzjonalista. Dan kif il-proposti tal-Partit Laburista jinaqsu l-pis minn fuq l-uliet, mentri dik tal-Partit Nazzjonalista tikkrea piżijiet ġodda u bla bżonn. Illum meta l-ġenituri jiġu neqsin l-uliet ma jħallsux taxxa fuq ir-residenza ordinarja li jertu minn għandhom, imma huma bost dawk il-familji li jkunu investew li fadlu f'proprjetà oħra barra residenza ordinarja. Dr. Abela qal jekk ikun elett Gvern Laburista l-uliet li jirtu proprjetà li ssir ir-residenza ordinarja tagħhom, anke jekk din ma kienitx ir-residenza tal-persuna mejta, se jiġu eżentati milli jħallsu t-taxxa tal-boll fuq is-suċċessjoni. Mietet din il-koppja u dan l-appartament residenzjali mela Mark jew għażel li jmur jgħix fih meħlus mit-taxxa kompletament. Imma ngħidu Mark ġandu d-dar tiegħu u jrid jikkrea il-proprjetà, x'se nkunu qegħdin nagħmlu hemmhekk. Hemmhekk se ngħidulu xorta mur għamel id-dikjarazzjoni notarili kawża mortis quddiem in-notar. Xorta ddikjara l-valur tal-proprjetà minn kif jidhillek inti. U jiddikjara allura 300,000 euro. Xorta fuq dak 300,000 euro se jkollok 5%. Però min tista' tħallasom. Ħanipposponu l-ħlas tagħhom. Ħanipposponu lek il-ħlas tagħhom sa dakinhar li inti tbiħħ il-proprjetà. F'każ fejn ikun hemm proprjetà addizzjonali biex inaqqas mill-biżżijiet finanzjarji immedjati fuq dawk li jertu, il-Partit Laburista qed jipproponi li l-ħlas tat-taxxa tas-suċċessjoni jkun post sa meta l-uliet ibjaw dik il-proprjetà. Dan ifisser li l-uliet issa se jħallsu dak dovut f'taxxa tas-suċċessjoni fi żmien meta jkunu daħlu flus minn dik il-proprjetà u mhux qabel. Imma fl-istess ħin minħabba li jkun sar l-assessjar tal-valur tal-proprjetà meta din tintiret, it-taxxa fuq żieda fil-valur kapitali fuq din il-proprjetà se tkun ibbażata fuq biss il-bidla fil-valur tal-proprjetà. B'kuntrast il-proposta tal-Partit Nazzjonalista tfisser li meta l-uliet ibijaw eventwalment il-proprjetà jispiċċaw maqbudin fuq il-valur sħiħ tal-proprjetà bir-rata ta' 8% li hija fermola mir-rata ta' 5% tat-taxxa tas-suċċessjoni. Jekk persuna tiret proprjetà u tagħmilha residenza ordinarja tagħha ma teħel ebda taxxa anke meta tbieħ din il-proprjetà. B'kuntrast bil-proposta ta' Alex Borg teħel 24,000 euro. Il-Prim Ministru fil-fatt kellem fuq każ ipotetiku fejn tintiret proprjetà li tiswa 300,000 euro u tinbieħ ftit wara għall-istess prezz. Bil-proposta ta' Alex Borg il-werit jeħel 24,000 euro f'taxxa. B'kuntrast bil-proposta tal-Partit Laburista, il-ħlas ikun ta' 15,000 euro, differenza ta' 9,000 euro. Dr. Abela nnota li jekk din l-istess proprjetà tinbieħ xi snin wara l-prezz ta' 350,000 euro, bil-proposta ta' Alex Borg it-taxxa li jeħel il-werriet tkun ta' 28,000 euro, mentri dik bil-proposta tal-Partit Laburista tkun ta' 21,000 euro, differenza ta' 7,000 euro. Il-Prim Ministru sostna li l-Partit Nazzjonalista qed wieħed tnaqqis fit-taxxi, imma x'ma ħasibx il-proposta sewwa spiċċa jikkrea sitwazzjoni ta' dannu għall-familji, letteralment ħadma ta' Alex Borg li jgħidlek li ta' kroħs u fil-fatt jaħodlok aktar. Tal-onestà, li mhux inwiet affarijiet lin-nies li jidhru li huma tajbin imma li jpoġġuhom realment f'sitwazzjoni għar. Li jidhru li qegħdin jagħtu nifs temporanju lill-familji tagħna, iżda dak li verament ikunu qegħdin jagħmlu huwa li jiġbdu n-nifs mingħand il-familji tagħna b'mod u manjera li jħalluhom bla nifs. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll li waħda mill-ewwel miżuri li jwettaq tiegħu jekk ikun konfermat se tkun li temm il-prattika li jekk il-ġenituri qabel jiġu neqsin jagħmlu perjodu mdaqqas barra mid-dar residenzjali tagħhom, pereżempju għax marru ġo home jew marru joqogħdu għand xi qarib, din ma tibqax titqies x'eżenti mit-taxxa tas-suċċessjoni. Minflok il-proprjetà fejn kienu joqogħdu qabel se tibqa' meqjusa residenza ordinarja tal-ġenituri. Fid-dawl li huma ħafna l-koppji li jħallu lil xulxin bħala l-werita universali, Gvern ġid Laburista se jneħħi t-taxxa tal-kawża mortis.
biss li trid tħallas il-parti l-oħra fuq nofs il-valur tal-proprjetà li mhix id-dar matrimonjali. Proposta oħra li l-ġenituri li jirtu residenza ordinarja tat-tfal tagħhom wara li dawn jiġu nieqsa se jiġu eżentati milli jħallsu t-taxxa tal-bull. Gvern ġdid Laburista jassisti lil dawk il-ġenituri li jgħinu lil uliedhom isiru sidin tal-ewwel residenza tagħhom. L-eżenzjoni fuq l-ħlas tat-taxxa tal-bull fuq proprjetà li jgħaddu l-ġenituri lil uliedhom b'donazzjoni f'ħajjithom se titla' minn 250,000 euro għal €1,000,000 għal kull wilt. Addizzjonalment jekk il-ġenituri jagħtu proprjetà li se tkun ir-residenza tal-ulied ma titħallas taxxa. Għal dawk il-ġenituri li qed jagħmlu investiment fil-proprjetà tagħhom sabiex jitrasformawhom fi djar separati fejn jgħixu wliedhom, jekk dawn jagħtu proprjetà lil uliedhom li jkunu first time buyers se jkunu jistgħu jirċievu rifużjoni ta' 50% tal-VAT li jkunu ħallsu fuq l-ispiża tax-xogħlijiet.